Ikollok taqla jdejk barra ring. Minn bdejt niġret il-boxing rari ħafna, xi darbtej 3. Darba minnhom bir-raġun. Tilajna bil-mod. Le, tlieta, żgur, issilni ġiet 10 snin. Darba minnhom bir-raġun, għax kien hemm wieħed konna jiena uħti konna qegħdin paċi bil-baqni serjeħ kien se jtajjarna mu fuq li Bil-karozza? Ejja, mu fuq li għax dortu għatlu suq bil-mort. Rrid joħroġ minn karozza u joffendini. Mux ġara x'kienet il-konsegwenza? Tajna, paċi bil. Kem damet iġdida? Ma tantx damet, għax kif konna qed nagħtu mbagħad uħti marret, nizlet il-handbrake tal-karozza tiegħu, tal-qidru għan nizla kollu jitlaq jiġri. Wara. Kapaċi daqseg. Smart thinking hija, smart thinking rotti. Femet il-loba, xnu? Uħti gradwata mhux bħali. U għamlita biex twaqqaf iġlieda probabli. Dar boħra l-istess paċi fil-jena tlaqt id-dar għax kontajjen fissija ċempilli sieħbi ma bdejx naqbdu għax kontrijiet ovvjament. Wara ġimma, kienu daruħ, wara ġimma najdu, meta ġejna siju noħat ma mel xej jena li blaħ. Kienu daruħ u l-ġimata wara mortu? Morna normali, ġina normali u rom. Insomma, anyways. U ġlida zaħira waqfuna u kullħat ra rasu. U ġlida zaħira soġġettiva u kull. Le, zaħira, vera zaħira. U darboħra wieħed għalli xi ħaġa qudiem in-nies li qatt ma kellu għalfejn jgħidili.